Il-Gvern ħabbar żieda ta' 34,000 tunnellata fil-kwota ta' ton li se tinqasam bejn is-sajjieda kollha inkluż dawk żgħar li jaħdmu full-time u joperaw bastiment ta' taħt 12 metru. Mawa News is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri spjega kif għall-ewwel darba l-Gvern irdoppja n-numru ta' sajjieda li jistgħu jistadu għat-ton. Llum ħabbarna 52 liċenzja ġdida għal sajjieda li qatt ma kellhom opportunità jistadu għal din il-ħuta u propju din hija l-politika tal-Gvern fejn inkomplu fil-waqt li nassiguraw li nsaħħu s-sajjieda eżistenti, s-sajjieda li diġà kienu f'da s-settur, iridu nagħtu wkoll inċentiv u nagħtu wkoll opportunità li sajjieda ġodda jitlu f'dan is-settur sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkomplu nsaħħu il-flotta Maltija fejn jidħol il-qasam tas-sajd. Dawn is-sajjieda se jkunu jistgħu jaqbdu tonna bbażi tal-qabda li għamlu fit-3 snin li għaddew għal pexxi spad bil-qabda tvarja bejn l-400 kilo ton sa 1500 kilo. Mawa News Jamie Mikallef sajjied żagħżugħ li jaqla l-għajxin tiegħu mill-baħar għal Mawa News li għalih din il-liċenzja se tajnu jimxi il-qudiem. Din liċenzja tiswa ħafna għalina għax huwa inċentiv biex aħna s-sajjieda żgħar. Paw nimxu l-qoddim, nax qabel fej konna naqbdu ton, konna narmu għax ma nistawx naqbduh għax dana ma kellniex il-permess. L-lum għanna l-permess nistaw ndaħlu bħalma jagħmlu ħadd ieħor. Tonio Kawki, sajjied ieħor xlukkar li għandu bastiment żgħir qal li b'din il-liċenzja is-sajjieda mhux se jkollhom il-biża' meta jaqbdu it-ton. Affarijiet forsi nbidlu ħadu xejra differenti għall-aħjaru. Pija fis-sens tajna ħafna u għalina ħuta nistgħu niddikjarawha mhux bil-biża' jew hekk jew fis-sens tarmija ħasra u lajsu konna mmorru għal pixxi spad u taqbad it-ton. U tittarmih bil-fors ma tistax iddaħlu l-ispejjeż tibda toħroġhom xorta. Imma ġie laqas naqbdu pixxi spad konna ton wieħed jew tnejn tkun tidħol bihom ma tkunx tista' jew fimt, ġifieri bħala sajjieda naħseb il-żgħar tajnhom ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.